dal-għodu fisem Laqda Storja u Kultura Birżebbuġa nilqakom u nagħtikom merħba għal din l-attività li qed tfakkar il-25 anniversarju mit-tmiem tal-Gwerra Birda li seħħet f'pajjiżna lura fis-snin propju nhar it-2 u 3 ta' Diċembru tal-1989 fejn dakinhar seħħ is-summit storiku bejn il-mexxejja taż-żewġ superpotenzi ta' dak iż-żmien Mikhail Gorbachev, President ta' l-Unjoni Sovjetika, u George W. Bush, President tal-Istati Uniti. Grazzakom ħafna tal-qajtu l-istedina tal-Laqda Storja u Kultura u fisem il-Kunsill Lokali ta' Birżebbuġa. Nirringrazzjakom ukoll li ġejtu tonorawna bil-preżenza tagħkom fir-raħal tagħna. Nixtieq ukoll nifraħ lill-Laqda Storja u Kultura ta' din l-inizjattiva li kienet inizjattiva tajba ħafna feluq il-25 sena anniversarju ta' dan l-avveniment daqshekk importanti li ħalla lil Birżebbuġa fuq il-mappa tad-dinja għal dak iż-żmien u anke snin ta' wara. Għadna nfakru daw il-ġrajiet anke permezz tal-monument li għandna kif ukoll Misraħ is-Summit. Karatterizzat l-xena politika internazzjonalment. Bħala Maltin għandna nkunu kburin li minn imkejjen fid-dinja dan il-konflitt ideoloġiku kellu jsib bit-tmiem tiegħu propju fil-gżira għażiża tagħna. Hawnhekk ippermettu li nżid ukoll li bħala Birżebbuġin inħossuna kburin li kellha tkun il-bajja tagħna li laqgħet fih ħdana dawn iż-żewġ messejja għal dan is-summit tant importanti. Għalhekk din is-sena Laqda Storja u Kultura ħasbet sabiex tfakkar dan il-jum dik instrumentali sabiex issaltan il-paċi fl-Ewropa. Bħallum 25 sena ilu dan il-port ta' Kalafrana ospita tnejn min-nies fost l-ikbar mexxejja li rat id-dinja moderna. Sabiex flimkien għamlu pass għaqli lejn il-paċi internazzjonali li kienet tant wagħda mixtieqa. It-tieni gwerra dinjija ħallit l-Ewropa mifnija b'diversi problemi soċjali, ekonomiċi, politiċi. Dak iż-żmien bdiet tidher differenza bejn iż-żewġ ideoloġiji politiċi opposti, kapitaliżmu u komuniżmu. Kien hawnhekk fejn żviluppat il-wima politika bejn l-Istati Uniti tal-Amerika u l-Unjoni Sovjetika li tagħhom meta kien fil-ġnus Magħquda biż-żarbuna jagħti fuq il-mejda li kellu qudiemu. Ħafna minnkom probabbli għadhom jiftakruh dak il-filmat. L-Ewropa rriflettiet din il-qasma. Kienet mifruda fit-tnejn. Kellek il-punent, kellek il-vant. Kien hemm il-frażi il-portiera tal-ħadid. Frażi li kien ħareġ biha l-ewwel darba sa Winston Churchill li kienet tissimbolizza barrikata mhux materjali, ideoloġika li kienet tifret il-pajjiżi tal-vant minn dawk tal-punent. Però Poeżija dwar il-paċi, miktuba minn Dunkarn. Inħobb fuq kollox l-Alla li ħalaqni u tani l-jed li ngħix. Ma nħobbx il-gwerra, inħobb il-Knisja tiegħu li twettaqni f'dak li ħabbar li hu. Ma nħobbx il-gwerra, inħobb l-art ta' tweridi li trejjaqni bil-ħobs minn tagħha bnin. Ma nħobbx il-gwerra, inħobb dik il-bandiera li steddaqni flimkien maħuti hawnhekk. Ma nħobbx il-gwerra. Inħobb il-paċi li bid-daħqa tagħha tenni smewit u l-art. Ma nħobbx il-gwerra għax niked biżaw mewt imorru magħha. Inħobb il-għaqda li ma tafx bl-erra. Inħobb il-ħaq u s-sewwa. Inħobb is-saħħa li taħdem għal kulħadd.
Ma nħobbx il-gwerra. Proset tassew. Eccellenza, President ta' Repubblika, Ministru, President Emeritus, mistiedna distinti, Sinjuri membri tal-Kunsill Lokali, Sinjuri membri tal-Aqda Storja u Kultura. Nixtieq nirringrazzja l-ewwel nett lill-Aqda Storja u Kultura ta' Birżebbuġa għal din l-okkażjoni daqstant sabiħa illi tagħmilna gburin illi aħna qegħdin hawnhekk illum f'Birżebbuġa 25 sena wara illi sar avveniment, saret ġrajja illi bidlet il-kors tal-istorja. Jien nixtieq peress illi għadu kif sar diskors partikolarment Missura Belamizzi tant sabiħ fuq l-aspett storiku, il-diskors tiegħi illi kien simili inwarbu ftit, unkellem ftit l-tfal li qegħdin preżenti. Hawn tfal preżenti f'din is-sala jifraw ħafna. U importanti li intkom għara xollu idejhom, importanti li intkom ukoll tkunu tafu x'ġara u kemm għandkom għalfejn tkunu kburin li intkom Maltin u li intkom tiġu hawnhekk din l-iskola f'Birżebbuġa fejn saret din il-ġrajja daqshekk importanti. Numru ta' interventi importanti ħafna u xtaqt naqsam magħkom żewġ ħsibijiet żgħar li qed ngħidu huwa kullana hija ħolqa fejn kelliem jibni fuq argument tal-ieħor għax aħna kollha maqudin u gburin din l-okkażjoni tant importanti. Il-ħabib tiegħi l-Onorevoli Kap tal-Oppożizzjoni semma żewġ captains illi kienu ġew biex juża l-kelma li tiftihem it-tfal għan-naħa tal-Unjoni Sovjetika u n-naħa tal-Istati Uniti. Xtaqt insemmi kapten ieħor li huwa l-Eċċellenza tiegħu Dottor Edi Fenek-Adami illi kien hu dak iż-żmien Prim Ministru ta' pajjiżna u kellu l-unur li jirrappreżenta lilna kollha f'dak il-moment storiku u jiena ngħid illi il-mod ta' kif pajjiżna kkomporta ruħu f'dak il-perjodu kien wieħed importanti ħafna li ħalla impronta importanti għas-snin li ġew. Xtaqt li hawnhekk insellem l-Eċċellenza tiegħu Dottor Fenek-Adami illi żgur illi għandu ħafna xejdilna dwar dik il-ġurnata u kif bħala pajjiż għexniha. Bonġu, ħanibda mit-tfal, nikser protokoll, bonġu tfal, bonġu tfal ta' Birżebbuġa, qed nassumu li huma tfal ta' Birżebbuġa fil-primarja. Ma bonġu lilek Ministru, Bonnici, lilek Kap tal-Oppożizzjoni, Dr. Busuttil, lilek xi ħaġa importanti ħafna għaliex mhux biss importanti li nkunu nafu l-oriġini tagħna bħala poplu bħala Maltin, imma anke l-oriġini u dawk l-affarijiet jidentifikaw anke it-tradizzjonijiet li jkunu marbutin u l-istorja li jkunu marbutin mal-lokal tagħna b'hekk nkunu nistgħu nifhmu aħjar aħna minn aħna. Jekk wieħed taħares lejn l-istorja tagħna, dejjem issibna fil-qofol ta' xi konflitt, imma dejjem inqumu bil-wifqa biċ-ċokon imma b'sens ta' gburija għal dak li jusew u jekk nistgħu nsemmu l-assedju ħanalqu 450 sena fl-2015, sena d-dieħla. L-istess Malta da ċokon waqfet il-furbani jiġu ġol Mediterran u irbaħnilhom. Waqafna, konna ftit, jekk illum ftit bħala poplu fid-dinja żawar dak iż-żmien kemm il-Maltin kienu ftit. Bit-batijiet, mhux b'mod faċli, jekk inħarsu lejn l-ewwel gwerra. Idejna funzjoni mill-aqwa ħadna t-titlu tan-ners tal-Mediterran. Daċ-ċokon ta' pajjiż beda jilqa' misferuti jagħti anke ħanajdu hekk ħin